Id-deputat nazzjonalista Ivan J. Bartolo ħabbar li mhux se jikkontesta fl-elezzjoni ġenerali li jmiss u ħabbar dan waqt il-ħin tal-aġġornament fis-seduta parlamentari tal-erba'. Għalli ħad din id-deċiżjoni minħabba li ejja bid-drama u bl-imġiba mhux xierqa minn deputati fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Bartolo li kien minn ta' quddiem biex qaċċet li Adrian Delia minn kap nazzjonalista għal f'dan id-diskors li l-politika li ssir fil-Parlament mhux ta' spira lin-nies. Ta' min isemmi li fl-aħħar sena kien hemm bosta episodji fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż fejn kun hemm diżubbidjenza minn ċertu deputati, mod partikolari mill-oppożizzjoni nazzjonalista. Fost dawn kien hemm meta id-deputat nazzjonalista Carol Aquilina kien qal l-Speaker li jiddubita kemm jaħseb. Dan fil-waqt li fid-diskors tal-Prim Ministru Tabella wara li ġie ppreżentat il-budget għal din is-sena, id-deputat Paula Mifsud Bonnici għattiet il-Kamras tax-Xandir Nazzjonali li bdew ixandru id-diskors ta' Dr. Abela u fl-istess seduta l-Speaker kien kostret ikeċċi lid-deputat Adrian Delia minħabba l-imġiba tiegħu fil-Parlament. Sattant, fl-aħħar telliqa għal kap nazzjonalista is-sajf li għadda bej Adrian Delia u Alex Borg, Ivan J. Bartolo kien appoġġja lil Delia għal kap dan fil-waqt li Bartolo kien preżenti bħala medjatur fl-laqa bejn Delia u Borg qabel it-telli għal kap nazzjonalista. Bartolo jingħaqad ma' Claudette Buttigieg, Ryan Kallus u l-wib nazzjonalista Robert Kutajjar li mhux se jikkontestaw fl-elezzjoni ġenerali li jmiss.